Id-Dekan tal-Fakultà tal-Liġi, Dr. Mifsud, jinsab sodisfatt bl-għażla ta' Dr. Mark Chetcuti bħala l-Prim Imħallef il-ġdid. Dr. Mifsud qal li dan kien passaq li sar bi qbil bla preċedent bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni favur is-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Huwa tajjeb ħafna mija healthy illi ikun hemm il-boundaries ovvjament, inkella l-Gvern u l-Oppożizzjoni jiġu ħaġa waħda, però fejn hemm lokal ftehim bħal f'dan il-każ jiftehmu. Ġifieri hija xi ħaġa pożittiva u tawgar sewwa l-qudiem. Żied jgħid li l-Parlament għandu bżonn aktar mumenti bħal dawn fejn jintwerew passi ta' maturità miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-pajjiż għandu bżonn gvern stabbli u oppożizzjoni b'saħħitha. L-oppożizzjoni mhix hemmhekk biex topponi kollox, l-oppożizzjoni qed hemm biex iżżomm il-bilanċ, checks and balances fil-poter. Okay? Jagħtu servizz l-oppożizzjoni tagħti servizz mhux biss lid-demokrazija u lill-poplu imma lill-gvern stess. Id-Dekan tal-Fakultà tal-Liġi saħaq li l-Prim Imħallef il-ġdid huwa magħruf kemm xogħlu jagħmlu tajjeb. Kien hemm xi żminijiet kelli xi każ l-ewwel hemm il-qorti u anke quddiem l-Imħallef Chetcuti. Dejjem kont impressjonat bl-effiċjenza tiegħu. Dr. Mark Chetcuti mistenni l-ħaq Prim Imħallef wara l-ġimgħa d-dieħla jirtira bl-età Dr. Joseph Azzopardi. Dr. Chetcuti se jinħatar wara li sar parir bil-miktub mill-Kumitat tal-ħatriet fil-ġudikatura li hu magħmul mill-Prim Imħallef, l-Awditur Ġenerali, l-Avukat Ġenerali, l-Ombudsman u l-President tal-Kamra tal-Avukati. Il-Gvern u l-Oppożizzjoni qablu wkoll fil-prinċipju dwar emendi maħsuba li jsiru, kemm fil-Kostituzzjoni u wkoll fil-liġijiet ordinarji ta' pajjiżna, dwar kif għandhom jiġu maħtura ġudikanti ġodda u dwar kif għandu jiġi maħtur Prim Imħallef, eventwali jekk kif Dr. Mark Chetcuti jispiċċa minn din il-kariga. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.